Il-Maltin huma l-inqas illi qegħdin ikollhom tfal fl-Unjoni Ewropea. Ir-raġunijiet għal dan huma varji ekonomiċi, soċjali u kulturali. Studju kommissjonat mill-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni u l-Ugwaljanza wera li l-maġġoranza tan-nisa u l-irġiel fis-suq tax-xogħol qed isibu konflitt bejn li jkollhom it-tfal u li jaħdmu. L-istudju sar minn Professur Anna Borġ u l-Professur Liberato Camilleri. Fil-programm Insights fuq TVN Plus, il-Professur Borġ qalet illi l-istudju wera biċ-ċar illi il-pis ta' trobbija ta' tfal għadu jaqa' fuq l-omm. In-nies li ħadu sehem fl-istudju ma tal-fehma li l-lif tal-ġenituri għandu jiżdied u ma jibqax twil 4 xhur biss. Il-ħlas għal dan il-benefiċċju huwa ta' 23 euro kuljum. Il-maġġoranza tan-nies li ħaddu sehem fl-istudju jridu li dan jinbidel sabiex jirrifletti l-ħtiġijiet tal-ħajja tal-lum. Jien għandi problema milli ngħidu. Jena ħanatu kollox il-mara. Ġifiri jena għetnajt iva, għandek bżon parti għallom biex tirkupra wara il-ħlas, għandek la jello, per eżempju, għettajt isma l-ewel 6 xhur toqotlom għalli xanki jimħabba breastfeeding, etc. Naturali. Imma mbagħad irrid ikun hemm perjodu fejn aħna il-missier kważi rridu nħallulu l-ispazju tiegħu biex jieħdu. Ir-riċerka tipproponi wkoll li jitwalu l-ħinijiet li tibqa' miftuħa l-iskola. Il-Professur Borġ xejnet l-idea li dan ifisser li se jitwalu s-sija tal-iskola tfal. Iċċarat li l-istudju qed jipproponi l-attivitajiet ta' wara l-iskola fosthom il-mużew u l-isport jibdew jingħataw fl-iskejjel stess. Flok it-tfal wara l-iskola bagħtuhom il-mużew il-ġudo minn posta ieħor, dawn l-affarijiet kollha jsir tazzaf wieħed fl-iskola. U dik iżid traġitti, traġitti u żid social cohesion għax inti għandek it-tfal ta' min jista' qed jesponhom għal dawn l-affarijiet. Min ma jistax. Min ma jistax xejn. Il-Professur Borġ qalet li l-isfida ta' fertilità baxxa f'Malta mhix ħadd issolva bakketta maġika iżda jeħtieġ diskussjoni serja bis-sem tal-politiċi u l-imsieba soċjali kollha.